L-eqdem mitħna f'Għawdex se tkun irrestawrata. Wara deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-mitħna tax-Xewkija li kienet ikkummissjonata mill-Gran Mastru Perellos fil-bidu tas-seklu 18 se terġa' tingħata l-glorja oriġinali tagħha. Dan is-sit huwa skedat mill-Awtorità tal-Ippjanar bħala Grat wieħed, jiġifieri li għandu valur storiku u arkitettoniku għoli ferm. Sit li hu l-uniku mitħna b'bażi ottagonali, mitħna li kienet bdiet topera fl-1710 u baqgħet tintuża fis-snin 50 u 60 tas-seklu li għadda għal bżonnijiet tal-każin tal-banda tax-Xewkija. Però mis-sittinijiet l-hawn il-mitħna ma baqgħetx tintuża. Fir-restawr li se jsir se tinħoloq pjazza madwar il-mitħna u fil-qrib se jinbnew latrini pubbliċi, se jitneħħew xi partijiet tal-ħadid u konkrit, jinbidel is-saqaf tal-konkrit ma' wieħed tradizzjonali bit-travi tal-ġebel u se titnadda fil-ġebla. Barra minn hekk il-mekkaniżmu tal-mitħna se jinbena mill-ġdid. Il-mitħna tikkonsisti minn entrata kbira, żewġ tikmamar paralleli u kċina fuq wara, fin-nofs hemm garigor li wassal għal bejt tat-torri u fid-daħla hemm ukoll bathroom. Il-xogħol ta' restawr se jsir skont metodu approvat mis-Sovrintendenza għall-Wirt Kulturali u se jsir taħt is-superviżjoni tal-uffiċjali tal-Awtorità tal-Ippjanar.